it-tnejn tal-34 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 21, versi minn 1 sa 4. F'dak iż-żmien, Ġesu refa' għajnejh u ra l-onja jitfgħu l-offerti tagħhom fit-teżor tat-tempju. U ra wkoll waħda armla fqira titfa' bixtejn żgħar tal-flus. U qal, ngħidilkom is-sew, din l-armla fqira tefet iktar minnhom il-koll, għax dawn kollha għamlu offerti miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Ir-reliġjon x'inhi? Ġesu iwissel id-dixxipli tiegħu kontra it-tip ta' reliġjon ħażina. Filwaqt li jikkundanna lill-kittieba, l-esperti reliġjużi ta' żmienu, huwa jwissi kontra 3 affarijiet. Ix-xewqa li tkun u tidher prominenti minflok tgħix f'servizz bla egoiżmu lejn l-oħrajn. Ix-xewqa li tkun irrispettat u rikonoxxut u li tfittex l-istima mingħand l-oħrajn. Minflok tfittex li tippromuovi it-tajjeb tal-oħrajn permezz ta' servizz b'imħabba u b'umiltà. U t-tielet, li tipprova tuża il-pożizzjoni tiegħek, anki dik reliġjuża, għal gwadan u l-avvanz personali. Ir-reliġjon vera hi li tirrelata ma' Alla u mal-proxmu tiegħek b'imħabba, b'unur u b'qima. Il-mulej ipoġġi l-ispirtu tiegħu fina ħalli aħna nkunu mimlija bil-ferħ tal-preżenza tiegħu, bil-ferħ tal-qima vera tagħna lejh u bil-ferħ tal-għotja tagħna bla egoiżmu b'imħabba għall-oħrajn. Il-qima vera lejn Alla twassalna biex nagħtu bil-qalb, kemm lil Alla kif ukoll lill-proxmu. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu lezzjoni drammatika fejn tidħol l-għotja b'imħabba. L-imħabba ma toqgħodx tikkalkula, hi tonfoq bl-abbundanza. Ġesu wera dan il-punt lid-dixxipli tiegħu filwaqt li kienu bil-qiegħda fit-tempju josservaw lin-nies jitfgħu l-offerta tagħhom fit-teżor. Ġesu faħħar l-armela fqira li tat liċken offerta meta mqabbla ma' dik tal-onja li taw offerti ta' ammonti akbar. Kif jista' xi ħadd li hu fqir jagħti aktar minn xi ħadd li għandu ġid bil-bosta? It-tweġiba ta' Ġesu hi sempliċi. L-imħabba hija aktar prezzjuża mid-deheb. Ġesu għallem li meta wieħed jagħti irid jagħmel dan minn qalbu. Offerta mogħtija kontra l-qalb jew biex wieħed jidher tajjeb għal quddiem in-nies titlef ħafna mill-valur tagħha. Imma offerta imqanqla mill-imħabba bi spiritu ta' ġenerożità u sagrifiċċju trendi ħlas kbir fis-sema u hi imprezzabbli. L-ammont jew id-daqs tal-offerta mhux daqshekk importanti, daqskemm l-istess offerta se tiswa lil min qiegħed joffriha. L-armla fqira setet żammet imqar munita waħda minn dawk li tefet, imma minflok hi tat bl-ħsieb ta' xejn kull ma kellha. Ġesu faħħar lil xi ħadd li bil-kemm ta' solt somma tant insinifikanti għax kienet kull ma kellha biex tgħix. Dak li aħna għandna x'noffru
jista' jidher żgħir jew ta' ftit valur. Imma jekk impoġġu kull ma għandna għad-dispożizzjoni tal-mulej, minkejja kemm dan jista' jidher insinifikanti, Alla imbagħad jista' jagħmel bih aktar milli aħna nistgħu nimmaġinaw jew nikkalkulaw. U inti skoprejtu u qed tgħix fil-ferħ u l-libertà ta' min jagħti lill-Alla u li proxmu bi gratitudni u bimħabba? Mulej, kull ma għandi u tiegħek, jinnofrilek li l-nifsi u kull ma għandi. Nofrijomlok min idejn Marija Santisma li bħala ommi tenni biex indawwar il-ġid kollu li inti ipprovdejtli għall-użu tajjeb u għaqli skont ma tixtieq minni int għall-glorja tiegħek. Grazzi Ġesu. Grazzi Marija. Amen.